Finna duraw dex tnediet l-iskema l-ġdida ta' tqassim ta' frott, ħaxix u ħalib l-itfal tal-iskejjel primarji tal-istat, tal-knisja u dawk privati, blan li fostom titrawem kultura ta' ikel tajjeb u sostenibli. Dan b'investiment ta' madwar 900,000 euro sas-sena 2023 b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri innota kif permezz ta' din l-iskema it-tfal se jgawdu minn għażla ta' frott u ħaxix fuq suġġerimenti u proposti li waslu mill-ġenituri u mill-edukaturi. U propju l-gvern tripla l-fondi tiegħu sabiex nassiguraw li jasal frott, ħaxix u ħalib bnin għall-istudenti tagħna, ħalli wkoll inkomplu irrawmu l-edukazzjoni fost it-tfal għall-ikel nutrittiv, għall-ikel tajjeb u għall-dieta bbilanċjata. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, is-Sur Frank Fabri, innota it-titjib fl-iskema minn din is-sena. Fil-fatt għal-kontrarju ta' snini moddija, se tkopru wkoll l-ispejjeż kollha eliġibbli għat-qassim tal-ħalib. Bipjaċir din is-sena qed naraw skema iktar imġedda, biktar prodotti ta' kwalità, iktar varjetà, illi minnha se jgawdu it-tfal kollha Maltin u Awċin. Hija inizjattiva tajba ħafna li tippromuovi il-ħajja sana u bilanċjata. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet tnieda wkoll il-maskott Ninu l-Bninu li ġiet diżinjat għabbażi tad-diżinn rebbieħ ta' kompetizzjoni li saret matul skola sajf tas-sena li għaddiet mill-Aġenzija għall-Pagamenti Agrikoli u Rurali. Diżinn li sar minn tifel li attenda skola sajf tan-Nadur fejn saret din it-tnedija.